Il-poplu Malti u Għawċi se jkun qed iħallas iktar minn 200,000 euro f'kumpens lis-sidien tal-binja li kienet tintuża bħala każin tal-Partit Laburista f'Tal-Pieta. Dan wara l-qorti sabet li s-sidien kienu diskriminati. U fil-każ tal-każin Laburista f'Birzebbuġa, il-qorti ordnat l-awtorità u l-istat għandhom ħallsu kważi €1,000,000. Bil-qorti tajt li f'dan il-każ il-Partit Laburista kien konvenut direttament fl-abbuż. Kien għalhekk li matul din il-ġimgħa Net News staqsa lill-membri tal-kabinett ta' Roberta Bela dwar dawn il-flejjes kbar li se jkollu joħroġ il-poplu minħabba n-nuqqas tal-Partit Laburista. Buħut mill-ministri jew ma jwieġbux jew ma jkunux jafu x'se jwieġbu jew jwieġbu b'mod partiġjan. Minflok jammettu li se jkunu qed jinħarġu flus mit-taxxi tagħna wara snin ta' abbużi min-naħa tal-Partit Laburista. Fil-każ tal-każini tal-Pieta u Birzebbuġa min se jħallas? Tal-mistija li ħajkollu jħallas il-poplu imma. Ħadd iskużaw ruħkom għas-serq mill-każini. Id-dwejja l fil-Partit Nazzjonali. Is-serq tal-każini, mis-serq tal-każini ħadd iskużaw ruħkom. Kwestjoni tal-applikazzjoni tal-liġi. Jiġifieri aħna jew nemmnu fir-rule of law jew ma nemmnux fir-rule of law. Se tiskużaw ruħkom mas-serq tal-każini. L-istat irid iħallas mhux tal-mistħija. Is-serq tal-każini huma kawżi kostituzzjonali, sitwazzjonijiet li kien dan il-gvern li daħħal drittijiet biex naċċertaw li ċ-ċittadini tagħna jkunu jistgħu jfittxu rimedji għal sitwazzjonijiet li taħt gvernijiet nazzjonalista intafgħu taħt it-tapit. Ma ġust li ħajħallas l-istat għalihom. Naħseb illi l-deċiżjoni tal-qorti hija ċara, ma naħsibx li l-Partit Nazzjonalista jista' jgħallimna fuq dak. Imma mhux tal-mistija li jkollu jħallas il-poplu. Ħadd iskużaw ruħkom mas-serq tal-każini. Ovvjament kien hemm proċedura, wieħed irid isegwi x'kien hemm, imma ovvjament wieħed irid jara. Dak huwa deċiżjoni illi l-qorti ħaditha, aħna nirrispettaw il-qorti. Ġust għalik li jħallas l-istat. Fuq kollox kien evidenti kif wara snin sħata abbużi ma der ebda sens ta' rimors fost il-membri parlamentari laburisti u ħadd mu lest li jiskuża ruħu għal dak li sar.